Illum se naqralkom żewġ stejjer mill-ktieb Stejjer mill-Bosk, miktub minn Patrick Sammut. L-ewwel storja jisimha Ħbiberija fil-Bosk. Mela darba kien hemm ferħ ta' qors għaddej minn bosk. F'idu kellu bħal vażett b'żigarella mdendla miegħu biex bekk seta' jġorru fuq spallejh. Kien ilu miexi ftit sewwa meta l-ferħ tal-qors beda jisma' bħal għajjat fil-bogħod. Aktar kemm beda miexi, aktar beda joqrob lejn minn fejn kien ġej l-għajjat. Il-ferħ tal-qors induna li l-għajjat ma kien xejn ħlief il-ħanqa ta' ħmar li kien wieqaf taħt siġra, b'widnejh l-isfel u b'xeħta ta' inkwiet kbir fuq wiċċu. Iqo, beda jgħajjed il-ħmar. U dan żdied hekk kif ra l-ferħ tal-qors joqrob lejh. Għall-ewwel il-ħmar beda jibża mill-ferħ tal-qors, imma mbagħad meta dan tbissimlu lura bħal donnu serra ftit rasu u siket. Jiena jisimni Orazju, qallu l-ferħ tal-qors. Inti x'ismek? U għaliex dan l-għajjat kollu? X'inhu l-inkwiet tiegħek? L-uġieħ tar-ras tiegħi huwa li ntlief taw f'nofs dan il-bosk u ma nafx kif immur lura fir-razzett ta' sidi, qallu l-ħmar. U kompla, bil-ħaq, jien jisimni Ħamilkar. Tinkwieta xejn, qallu Orazju. Jiena lest li ngħinek issib triqtek lura. Imma qabel għandi biċċa xogħol nixtieq lestija. U x'inhi di l-biċċa xogħol li għandek ħabib tiegħi? Staqsih Ħamilkar. Jiena ġejt fil-bosk biex infittex xhieda tan-naħal u bekk inkun nista' nimla dal-vażett bil-għasel tajjeb. Mela ħalli ngħinek għax jiena billi nfittxu flimkien dak li trid, qallu l-ħmar, u wara tkun tista' turini triqti lura lejn ir-razzett. Orazju, il-ferħ tal-qors, u Ħamilkar, il-ħmar, mill-ewwel qablu daqs li kieku kienu l-ikbar ħbieb. It-tfittxija l-għasel bdiet minnu fih. Imxi u imxi, dur li hawn u dur li hemm, fl-aħħar iż-żewġ ħbieb sabu dak li xtaqu. Imdendla ma' siġra, imdaqsa, kien hemm xhieda tan-naħal kbira u madwarha kien hemm mijiet ta' naħal niżlin, deħlin u ħerġin ikkonċentrati fuq xogħolhom. Imma Orazju kien għadu żgħir wisq biex ilaħħaq mazzokk u dan fehmu minnu fih Ħamilkar. Għalhekk il-ħmar qal lill-Orazju: itla' fuq dari u bekk tkun tista' tilħaq ix-xhieda tal-għasel. Attent li ma taqax u li ma tagħtix fastidju lin-naħal biex bekk ma jagħmlux għalik. Orazju mill-ewwel għamel kif qallu Ħamilkar u f'tebqatajn kien bil-wieqfa fuq dar il-ħmar. Bidu l-waħda jżomm il-vażett u bl-oħra joħroġ pon qasel, wieħed wara l-ieħor. Il-biċċa xogħol ma ħaditlux ħafna ħin la darba seta' jilħaq il-qasel bla diffikultà u dan bis-saħħa ta' Ħamilkar il-ħmar. Meta lesta Orazju qabeż ħafif minn fuq dar Ħamilkar u rringrazzja għall-għajnuna li kien taħ. Orazju għamel iktar minn hekk. Qabel ma għalaq il-vażett batu tal-landa, talab lill-ħmar iduq ftit mill-benna tal-għasel li kien lewn id-deb fin. Ħamilkar daqu u tgħidx kemm għoġbu. Issa wasal il-ħin li ngħinek jiena, qallu Orazju. Imxi warajja u tara kif qas iż-żmien noħorġok minn dal-bosk u bekk tkun tista' ssib ir-razzett ta' sidek. Serraħ rasek Ħamilkar għax jien naf dal-bosk daqs li kieku kien dari. U kellu raġun Orazju, ma laħaqx għaddew 20 minuta meta l-ferħ tal-qors u l-ħmar sabu ruhom fetħa kbira. U Ħamilkar fehem minnu fih li dik kienet twassal dritt tar-razzett ta' sidu. Kemm ħassu kuntent Ħamilkar? Issa kienet nibtet ħbiberija soda
bejn Orazju u Hamilkar. Għalhekk qabel ma nfirdu, wedu lil xulxin li jerġgħu jiltaqgħu mal-ewwel okkażjoni li jkollhom. Waqt li kien sejjer lura fejn kien joqgħod, Orazju ħaseb f'kemm huwa kuntent dak li jgħin lill-ajru bla ma jistenna xejn lura. U minnu fih tbissem bissima li ġalitu jorqod kuntent u ferħan.